4 personalitajiet ġew rikonoxxuti għal ħidma u l-impenn tagħhom favur il-ġustizzja soċjali fit-tmiem il-ġimgħa tal-Ġustizzja Soċjali li ma ġimgħa għas sena konsekuttiva kienet infakra mill-Partit Nazzjonalista. Dan grazzi għal numru ta' attivitajiet xprunati mix-Shadow Minister Ivan Bartolo bis-sosten tal-qbija tal-Partit Nazzjonalista. L-isbaħ momenti kienu f'ċella fil-ħabs tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin, l-isbaħ momenti kienu f'karozza fejn kelli diskussjoni ma' homeless, l-isbaħ momenti kienu meta morna għan diversi bnedmin u individwi fejn tajnijom bukket fjuri u għednilom aħna nofru fjuri l-xulxin meta aħna ħajjin u mux meta nsiru katavri. L-isbaħ momenti kienu f'dik id-dar fejn fetħet qalba fl-inġustizzi li għaddejja minnom imma ma tistax titkellem. Maqbuda f'dar bejn 4 ħitan u għalmenu aħna smajnija u maħna bkiet dawk huma l-isbaħ momenti. Matul serata fil-melliħa li kienet il-qofol tal-attivitajiet ta' matul il-ġimgħa ġew rikonoxxuti 4 persuni għall-impenn u l-ħidma tagħhom favur is-soċjetà. Ir-rikonoxximent ingħata lil Professur Carmel Borċ, Mary Muscat, Robert Louis Fenek u Monsignor Viktor Grek illi miet ftit tal-jemilu. Kap tal-Partit Nazzjonalista faħħar lil dawn in-nies u oħrajn għas-sensitività f'ħidmithom b'risq dawk fil-bżonn. Ma fil-waqt li deputat Nazzjonalista Ivan Bartolo tkellem dwar l-importanza li nisimgħu u ngħinu lil nies ta' madwarna. U insista fuq l-ħtieġa li l-Gvern ikun ħed soċjali li jaħseb fil-familji Maltin u Awġejn u mhux fih innifsu. Pena Grek irringrazzja lil kull min kien involut f'din il-ġimgħa ta' attivitajiet fil-waqt li x-Shadow Minister Ivan Bartolo preżenta wkoll donazzjoni lil Fondazzjoni OASI illi għall-aħħar 34 sena tat servizz kontinwu ta' ġustizzja soċjali lis-soċjetà tagħna.